Wara investiment ta' 11.5 miljun euro, it-taxiway Lima tal-ajruport issa se tkun kapaċi takkomoda ajruplani ta' daqs ikbar, fosthom l-Airbus A350 u l-Boeing 787. Fl-istess waqt se tiżdied l-effiċjenza tat-taxiway għax żdied l-ispazju disponibbli. Iċ-ċermen ta' Indis Malta li hija l-operatur tal-oqsma industrijali Jean-Pierre Attard spjega kemm huwa importanti li l-infrastruttura tal-ajruport tlaħħaq mal-avvanzi fis-settur tal-avjazzjoni u saħaq li dan l-investiment kien kruċjali sabiex l-operazzjonijiet tal-hangar isiru b'mod effiċenti. Se jgawdu wkoll il-ħaddiema li issa se jkunu jistgħu jieħdu esperjenza fuq tipi differenti u akbar ta' ajruplani u qal li l-proġett taffaċċja diversi sfidi kemm minħabba l-pandemija kif ukoll minħabba fdalijiet arkeoloġiċi li nstabu. Il-taxiway ġiet imwessa sabiex ċertu klassijiet ta' ajruplani li jvarjaw sa' 50 metru anke spen ikunu jistgħu jiġu akkomodati ġo dawn l-impjanti li qabel ma kienx possibbli. U allura ovvjament qed iżid ix-xogħol qed iżid in-negozju għal dawn il-kumpaniji għal benefiċċju tal-ekonomija Maltija u wkoll tal-ħaddiema Maltin. Il-kap tal-produzzjoni tal-Lufthansa Technik Edwin Mikallef u d-Direttur Ġenerali tar-Ressar Techniques Arter Magni sqarrew li dan l-investiment se jespandi l-possibiltajiet ta' xogħlijiet filwaqt li joffri tarif espansiv għal ħaddiema tagħhom. U ma ringrazzjaw lil ħaddiema involuti u lil Gvern Malti talli assigura investiment li jagħti lok għall-investimenti akbar fil-futur. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri fakkar fl-investiment ta' 40 miljun euro li sar fil-hangar il-ġdid li jkopri f'40,000 metru kwadru. U qal li l-Indis Malta għaddejja studji tagħha maż-żoni tal-ajruport kollu sabiex fix-xhur li ġejjin jiġi propost pjan biex l-ispazju kollha jkunu jistgħu jiġu utilizzati aħjar kemm infrastrutturalment kif ukoll fil-kwalità ta' taħriġ għal ħaddiema. Hemmhekk irridu naraw issa nidentifikaw l-ispazji li jistgħu jiġu utilizzati aħjar sabiex inkunu nistgħu nakkomodaw iktar MRO facilities, inkunu nistgħu nakkomodaw akkademja li tkun speċjalizzata fuq is-settur tal-avjazzjoni, fejn jidħlu cargo facilities, fejn tidħol loġistika, fejn tidħol engine runways.